F'dan iż-żmien ta' sfidi irid ikun żgurat li l-popli tagħna ikollhom il-protezzjoni, ir-rispett u garanzija ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem kif imniżżel fil-Konvenzjoni Ewropea dwar id-drittijiet tal-bniedem. Għal dan il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Ian Borg waqt l-indirizza sessjoni tal-Kumitat tal-Ministri tal-Kunsill tal-Ewropa li sar f'Turin l-Italja. Il-Ministru Ian Borg saħaq kif aktar minn qatt qabel hemm bżonn aktar kooperazzjoni b'saħħitha sabiex naraw li s-sentenzi tal-Qorti Ewropea tad Drittijiet tal-Bniedem ikunu implementati. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin żied jgħid kif il-Kunsill tal-Ewropa għad għandu rilevanza importanti ħafna fejn tidħol is-sigurtà Ewropea. Għal darb'oħra hawnhekk il-Ministru Borg kompla jisħaq fuq il-paċi. Bl-istess ħin naslu għal deċiżjonijiet illi jipproteġu u jikkonservaw il-valuri illi għandna bħala Ewropej. U żgur dak illi qed tesperjenza l-Ukrajna, l-aggressjoni, l-invażjoni tal-Federazzjoni Russa fuq it-territorju tagħha żgur mhux aċċettabbli u allura mhux biss nikkundannawh imma nappellaw sabiex il-gwerra tieqaf minnu fih. Dr. Borg faħħar it-tmexxija tal-Presidenza Taljana matul l-aħħar 6 xhur u awgura lill-Irlanda li issa se jkollha il-Presidenza f'idejha.